L-setqa l-Aġenzija Nazzjonali kontra l-Abbuż tal-Alkoħol u d-Droga tnaqsula 130,000 euro mill-budget tagħha. Lill-appoġġ l-Aġenzija Nazzjonali għat-Tfal u Familji fil-Bżonn tnaqsula 178,000 euro. L-Aġenzija Support li toffri servizzi lil persuni b'diżabilità tnaqsula mill-budget 407,000 euro. Fl-istess ħin li kif stqarret hija stess, il-Ministru Dolores Cristina tat il-barka għal dan it-tnaqqis u issa wkoll iġġustifikatu fil-Parlament fuq mistoqsija parlamentari tad-Deputat Chris Agius sar magħruf li s-sena l-oħra biss il-Ministeru tagħha u d-Dipartiment tal-Edukazzjoni taw aktar minn 200,000 euro f'konsulenzi lil numru żgħir ta' persuni. Dawn il-konsulenzi nataw biss fuq il-bażi tal-fiduċja personali li dawn il-konsulenti gawdu mingħand il-Ministru. Paul Saver Attart tħallas aktar minn 25,000 euro. Joseph Buttigieg tħallas aktar minn 28,000 euro. Joda Giovanni ingħata aktar minn 30,000 euro. 13,000 euro oħra ingħataw lil Tony Formosa waqt li Vince Borch u Joe Izzi tħallsu 14,000 euro u aktar minn 11,000 euro rispettivament. Ma dawn hemm ukoll 3 persuni oħra li l-Ministru għażlet bħala konsulenti fuq il-bażi tal-fiduċja personali li gawdu minn għandha. Dawn huma David Spiteri Ġinġel, Father Joe Borch u Pippo Bsajla. 3 persuni magħrufa l-koll għalkemm huma qrib il-Gvern u għall-appoġġ li jagħtu lill-Partit Nazzjonalista. David Spiteri Ġinġel tħallas minn Dolores Cristina aktar minn 45,000 euro. Father Joe Borch tħallas aktar minn 24,000 euro waqt li Pippo Bsajla ħa aktar minn 28,000 euro mill-Ministeru ta' Dolores Cristina.